Zizi, kif inti? Ara baba, lesta biex issajjar? Kif int Nunu? X'qed iddoqsa bih? Fejnu tetu? Ara fejnu? Moħħok hemm b'dak il-ballun? U dan min għadda jiġri? Ġiġi kien? Kika hawn qed tbitter xi ħaġa ġdida u Meme hawn ukoll. Lesta għall-eżerċizzju. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna! Hello, tfal! Ħarsu ftit warajja. Qed taraw ħiddi hemm fuq fil-għoli kemm jixel dak huwa l-qamar. Il-qamar iħares fuqna waqt li nkunu raqdin. U d-dawl tiegħu huwa rilassanti. Kemm hija kelma qawwija, il-kelma qamar tibda bl-ittra E. Ħanejdilkom sigriet tfal. Fl-alfabet Malti għandna ċertu konsonanti bħal B, F, G u K li jgħidulhom konsonanti għamrin. Ħanispjegalkom. Il-littri tal-alfabet jaqgħu taħt gruppi differenti. Għandna l-vokali A, E, I, O, U il-E u dawn huma importanti biex jaqdu kelma. Il-littri kollha li jifdal warajhom ngħidulhom konsonanti. Imbagħad dawn il-konsonanti jerġgħu jinqasmu f'żewġ gruppi oħra. Konsonanti għamrin u konsonanti xemxin. X'isem sabiħ tfal! Illum se niskopru aktar fuq il-konsonanti għamrin li huma B, F, G, G, Għajn, H, H, J, K, L, M, P, U, V u l-aħħar waħda W. U tafu għaliex ngħidulhom konsonanti għamrin? Ħanajdilkom jien tfal, jissejħu hekk għaliex dawn kollha jieħdu l-artiklu il u xi darba oħra l. Meta nużaw il-kelma li tibda bit-tra għamrija littra l, tal-bidu tidher ċara kristall u tinstema b'saħħitha daqs qatt qabel. Jekk naqbdu il-kelma qamar, aħna ngħidu il-qamar. Littra l edha hemm u ma nħbiċ. U xi ngħidu għall-kelma baħar, aħna ngħidu il-baħar. Il tibqa' fejni. Taħt is-sema mdawwal bl-istilel u bil-qamar, il-bitħa tar-razzett saret post maġiku għall-lob. Zizi u Nunu ddeċidew li jiċċelebraw lill-littra L. Huma għamlu ittra L ġganteska tal-kartun. Issa, tgħid Zizi bl-eneċitat, irridu nsibu oġġetti li huma qamrin. Nunu jmur jiġri lejn il-mejda u jġib oġġett twil tal-plastik mimli ilma frisk. Sibta dan fl-ixkun. Huwa jpoġġi il-fl-ixkun eżatt ħdejn littra L il-kbira. Zizi taqra l-kliem flimkien b'vuċi għolja. Il-fl-ixkun. Nunu jaqbes bil-ferħ, littra F hija qamrija. Littra L baqgħet tidher ma sparixxietx. Issa jmislili, tajja Zizi, hija tiġrejn il-kaxxa tal-ġugarelli u toħroġ oġġett tont u kolorit. Zizi ġġib l-oġġett ħdejn littra L. Dan ballun. Nunu jipponta lejn littra. Melissa ngħidu il-ballun. Akku, anka littra B hija qamrija u littra L ħadet pjaċir ħafna toqgħod ma' ġenba. Sa dan it-tant,
Kika, Tetu u Baba jisimgħu id-daħ u joħorġu jittawlu. Meta jaraw li sħabhom jilagħbu bil-kliem, jiddeċiedu li jidħlu fil-logħba huma wkoll. Baba jġib pinna, Tetu jġib ktieb u Kika tipponta l fuq lejn il-qamar brasa. Il-koll flimkien jibdew jgħidu il-pinna, il-ktieb, il-qamar. ABC, dan hu tal-Malti l-alfabet. DF, inkantaw kollu mill-A sa Z. Ġ, G, I, H, L, I, M. Nitalmu l-alfabet u nieħdu gost inkantaw sewwa. Nitalmu l-alfabet u nieħdu gost inkantaw sewwa. Jekk hawn hu tal-Malti l-alfabet. M-N-O, inkantaw kollu mill-A sa Z. P, E, R, S, T, U, V, W. Ix mbagħad iż-żeta u anke Z. Dawn huma tliet nitra li fih tagħna l-alfabet. Dawn huma tliet nitra mill-A sa X, Z u T. Dawn huma tliet nitra li fih tagħna l-alfabet. Dawn huma tliet nitra mill-A sa X, Z u T. Proset tfal. Illum skoprejna il-konsonanti amrin. Jiġifieri dawk il-kliem li jibdew b'waħda minn dawn l-ittri B, F, Ġ, G, Għajn, H, H, J, K, L, M, P, E, V, U, il-W jieħdu l-artiklu il jew L. Il-ġimgħa d-dieħla niskopru sett ieħor ta' konsonanti ngħidulhom xemxin. Narawkom dalwaqt. Ciao ciao. Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġgħu narawk, nispera tkun ferħan. Għax samaħna nerġgħu narawk, nixtiequlek tkun daħkan. Darb'oħra ngħidu merħba, mallum saħħa ċaw ċaw. Darb'oħra nilqgħuk għandna imma llum ser ngħidu ċaw.